M'huwa l-ebda sigriet li pajjiżna bħalissa, speċjalment is-servizzi finanzjarji, ta' spiss qed ikunu taħt skrutinju. Minflok ma nirreaġixxu bħalli kieku ninsabu taħt xi attakk, ejja flimkien nikkonvinċu l-kritiċi tagħna biex huma wkoll jarfu li għandna servizzi finanzjarji b'saħħithom. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Joseph Muscat waqt is-seminar annwali tal-Istitut tas Servizzi Finanzjarji li tratta l-isfidi fil-qasam regolatorju. Il-Prim Ministru ħeġġeġ lill-att ta' professjonisti preżenti biex jipparteċipaw f'attivitajiet fuq sfera internazzjonali u biex imexxu l-kelma dwar is-saħħa tas servizzi finanzjarji ta' pajjiżna, preċiżament kif ilu jagħmel il-Gvern għal dawn l-aħħar snin. Muscat ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin l-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji, l-MFSA, se tkun qed tiġi ristrutturata b'att proposti fil-Parlament, kollha bilan li jsaħħu l-MFSA. Il-Prim Ministru faħħar ix-xogħol taċ-Chairman tal-MFSA Joe Bannister u qal li dan se jkun ċentrali fir-ristrutturar li se jsir.